Il-biraħ inti qed li għamilt appell, qed li jekk hemm kandidati li tradewk inti għandek tbiddilhom u tivvota għal xi ħadd ieħor. Allura dan l-appell ma jgħodx ukoll għal kariga ta' Prim Ministru għaliex inti tradejt il-poplu Malti. Allura l-poplu Malti m'għandux għalfejn jażel Prim Ministru ġdid. Dik inħallija f'idejn il-poplu Malti u noqgħod għall-ġudizzju tal-poplu Malti. Mal-weda ta' trasparenza, kontabilità, gvern nadif. Darren. Dok ma ksirtomx. Darren, ma naħsibx. Imma. Ma taħsibx li ksirt gvern nadif. Jien konvinti li żammejt il-kelma mal-poplu Malti wawċi. Imma Zammejt il-kelma tiegħek fuq gvern nadif. Iva. Anka Kiex Kembri u Konrad Mizzi mhux parti mill-gvern. Ħattazzjonijiet. Jekk il-poplu ma jażilx lili, nirreżenja immedjatament, il-Partit Laburista jfittex mexxej ġdid u jien nirtira minn din il-ħajja. Minti qed li temmen fi gvern nadif. Kiex Kembri u Konrad Mizzi huma parti mill-gvern tiegħek. Il-poplu jiġġudikani fuq ix-xogħol. Minħabba nuqqas stazzjoni tiegħek imma minħabba nuqqas stazzjoni tiegħek. Dwar